Aħna grupp jismu Vegan Malta, din grupp ta' jisu 20 minn ruħ fej xolna għal nipromovu il-lifestyle li vegan li bażikament ġi activism kontra animal cruelty. Ullum ġejna hawnhekk speċi b'dinja waħda mill-attivitajiet tagħna biex inqajmu awareness fuq dawn l-affarijiet. U x'qegħdin tagħmlu eżatti fl-attività? L-attività bażikament qegħdin noqogħdu minn bil-wieqfa nuru video, dan huwa dokumentarju jismu Earthlings li bażikament magħmul minn shots fi slaughterhouses minn fejn jiġi l-leder f'experiment labs li bażikament kollha jinvolvu krudeltà fuq l-annimali. Ħafna nies jargumentaw li tista' tirrispetta l-annimali però mingħajr ma tkun vegan, jiġifieri ma tikol xejn laħam. Ma taħsibx l-argument huwa daqsxejn stretchat jew? Fil-verità meta tkun vegan terġa' ma tikolx laħam biss, ma tużax animal products f'ħajtek kollha, ġifieri m'għandekx jinkludi ġifieri għandek il-laħam, għandek il-ħut li jiġi laħam ukoll, għandek il-ġobon, il-bajt, ħani u anke ma tilbishomx, ma tużax leder, il-prodotti kollha ġifieri anke detergents tad-dar nieħdu ħsieb li ma jkunux tested mill-annimali. Fil-verità la darba inti tkun irrealizzajt ir-realtà x'inhi bħal meta tara dal-videos u ħafna dokumentarji oħra, faċli tadatta f'ħajtek u ma tibqax diffiċli. U jekk forsi allura ikun hemm modi kif l-annimali ma jkunx hemm ħorja tal-annimali fil-proċess ta' produzzjoni ta' oġġetti, ikel, detergents, eċetera. Allura f'dak il-każ x'inhi l-pożizzjoni tagħkom bħala grupp? Bħala prodotti hemm dawk li jkunu labeled li mhumiex tested minn annimali u hekk ġisib ħafna minnhom anke f'supermarkets u hekk, jiġifieri aħna ġeneralment nippruvaw ninkoraġġixxu lin-nies biex jużaw daw it-tip ta' prodotti. Ma jkunux tested, ikollhom immarkat fuqhom ġieli anke li jkunu vegan, daw ma jkunux ittestjati mill-annimali u ma jkunux użaw annimali waqt il-proċess biex jiżviluppawhom huma tajbin daqs l-oħrajn fil-verità.